Anzjan ta' 72 sena li kien infettat bil-Coronavirus u li kien fuq il-ventilatur fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei intbagħat Lura D-Dar kif mar tajjeb ħafna fil-kura l-rċieva. Ħabret dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci kif spjegat li dan l-anzjan kien ilu 6 ġimgħat l-isptar u għamel xi żmien f'qada kritika. Hija aħbar tajba li xaħna naraw li għandna persuna li huwa anzjan li propju kellu wkoll bżonn l-assistenza fl-intensive care unit tagħna ta' Mater Dei. Hemmhekk b'ħidma tajba ħafna min-nies kollha ta' Mater Dei, il-kliniċi, s-support, in-nurses kollha ta' madwaru. Hemmhekk dal-pazjent irnexxielu jgħaddi minn din il-battalja u propju issa tant li u tajjeb biex ikun jista' jmur id-dar. Intant il-Professur Gauci qalet kif fl-aħħar sigħat feġġew 3 każijiet ġodda ta' COVID-19 biex bekk in-numru ta' każijiet f'Malta tela għal 506 minn fost 1241 test. Il-każijiet attivi bħalissa jammontaw biss għal 67 u b'kollox minn faqqet il-pandemija saru 44,655 test. Il-Professur Gauci spjegat ukoll li fil-jum ta' tlieta ma kien hemm l-ebda każ ta' fejqan. Dan fil-kuntest li n-numru ta' każijiet attivi issa huwa baxx ħafna u allura l-każijiet ta' persuni li fiqu tbaxxa wkoll. L-ewwel każ pożittiv kien ta' Malti ta' 58 sena li kellu kuntatt ma' żewġ każijiet oħra li riżultaw fil-pożittiv fil-passat. Propju dan il-każ anqas kellu l-ebda sintomi. U għalhekk huwa importanti ħafna li aħna nagħmlu il-contact tracing ħalli jkun hemm nies li jistgħu joħorġulhom is-sintomi jew ikunu infectious aħna jkunu qegħdin f'kwarantina allura ma jinfettawx lil ħaddieħor. Imma anke dawk li nagħmluhom it-testijiet ukoll ikun nistgħu naraw min ikun pożittiv u tibqa' tagħmel ukoll contact tracing ta' dawk il-persuni wkoll. Iż-żewġ każijiet l-oħra huma relatati ma' każ li riżulta fil-pożittiv f'sala fl-isptar Mater Dei. Dawn jinvolvu ħaddiem fil-qasam tas-saħħa ta' 54 sena u mar oħra ta' 44 sena li wkoll taħdem fil-qasam tas-saħħa. Fit-tweġiba lill-ġurnalisti, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li b'kollox 30 ħaddiem tas-saħħa fl-isptar Mater Dei ġew infettati bil-virus. Il-Professur Gauci aċċenna ta' xejriet pożittivi li ħarġu minn din l-imxija kif pajjiżna kkontrolla sew it-tixrid tal-virus iżda saħqet li l-prekawzjonijiet jibqgħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.